Natukom l-odwa it-tajba. Din hija xandira diretta mill-Knisja Parrokjali ta' San Pawl Nawfragu fil-Munxar Għawdex. Illum huwa t-tielet ħadd fi żmien ta' matul is-sena. Il-liturġija tal-Knisja tiffoka fuq is-sejħa li Ġesu jagħmel lid-dixxiepli, l-ewwel dixxiepli, fuq ix-xatt tal-għadira tal-Galilea. Minn xi snin l-hawn il-Papa Franġisku xtaq li dan it-tielet ħadd ta' matul is-sena ikun ukoll ħadd il-kelma ta' Alla. U għalhekk frabta ma' dan il-ħadd f'bosta djoċesijiet madwar id-dinja jingħata il-Ministeru tal-Lettorat. Jiġifieri dak is-servizz speċifiku fil-Knisja tal-qari, anzi ix-xandir tal-kelma ta' Alla. Għalhekk dalgħodu f'din il-Knisja tal-Munxar id-dedikata propju lil xandar kbir tal-kelma tal-Vanġelu San Pawl Apostlu illi ftit tal-jiem oħra se niċċelebraw l-ewwel il-konverżjoni tiegħu u mbagħad in-nawfraġġju tiegħu fostna. L-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma sejjer jagħti dan il-Ministeru lil żewġ seminaristi illi qed jitħejjew għall-formazzjoni tagħhom fil-formazzjoni tagħhom għas-saċerdozju fis-seminarju tagħna tal-Qalb ta' Ġesu f'Għawdex. Żewġ seminaristi illi llum jirċievu dan il-Ministeru. Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria u Marlon Victor Bajada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'Takerċem. Hija okkażjoni biex il-kol kemm aħna nimpenjaw ruħna fis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Dik il-kelma li aħna anke permezz ta' dawn il-mezzi soċjali nippruvaw inwaslulkom għaliex hija missjoni tal-Knisja dik li kontinwament ixxandar il-kelma mhux tagħha imma tal-Mulej Ġesu. Kemm il-darba nisimgħu bl-importanza illi aħna l-insara Kattoliċi nkunu iktar familjari ma' din il-kelma. Kelma li fl-aħħar mill-aħħar mhijiex dak li nsibu miktub fil-Bibja b'mod kważi mejjed fil-linka, imma hija l-kelma ħajja ta' Ġesu Kristu. Anzi, hija l-kelma li huwa Ġesu, l-iben ta' Alla, dak illi Ġwanni l-Evanġelista fil-prologu tal-Vanġelu tiegħu isejjaħlu il-verb ta' Alla illi ħa il-laħam sar bniedem. U dan li nikkontemplaw fil-misteru tal-Quddisa, mod partikolari fl-ewwel parti li hija l-liturġija tal-kelma. Għalhekk huwa ministeru importanti dak ta' wħud fostna, mhux biss dawn is-seminaristi li se jirċievu l-lettorat fid-dawl tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom il-qudiem, imma ta' anki diversi lajċi illi ixandru il-kelma fil-Knisja waqt il-liturġija u anki barra mill-Knisja permezz tal-katekezi u momenti oħrajn ta' xandir tal-kelma. Kelma ta' Alla li tixxandar mill-letturi propju sabiex din il-kelma ħajja tassew tasal fil-qlub tal-bnedmin kollha. Hija aħbar tajba. Il-liturġija ta' dan il-ħadd hija konċernata fuq ir-risposta li għandu jagħti l-bniedem lill-Alla. Huwa jħalli l-bniedem fil-libertà biex jekk jirrispondix bil-ġenerożità għall-imħabba ta' Alla jew le. Għalhekk bħala komunità li jiltaqgħet biex tisma' il-kelma ta' Alla, nippreparaw ruħna għalija u nuru l-ħeġġa tagħna billi nwieġbu bil-ġenerożità. Inqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien. Il-Quddisa ta' dalgħodu mill-Knisja ta' San Pawl Nawfragu fil-Munxar tibda bil-purċissjoni tal-bidu. Naturalment, l-ewwel innu huwa innu li jaqbel tant mat-tema ta' dan il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Ejja aħna wkoll b'fidi nkantaw flimkien mal-kor ta' din il-parroċċa il-kelma tiegħek hija dawl.
F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis inġbarna hawnhekk illum u fiċ-ċentru ta' din il-komunità hawn il-kelma ta' Alla. Il-kelma li llum qegħdin niċċelebraw fil-ħadd iddedikat lilha. U propju bħala ċentru tal-komunità flimkien mal-Ewkaristija, il-kelma tal-Alla li qed niċċelebraw illum se tiġi ikkonsenjata, se tiġi mogħtija lil żewġ żgħażagħ biex l-ewwel qabel kollox jilqgħuha bil-qalb jgħixuha, jagħmluha ħaġa waħda ma' ħajjithom ħalli mbagħad il-mod kif jgħixu, il-mod kif jitkellmu ikun vanġelu, ikun aħbar tajba. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej jkollu ħnina minna. Aħfrilna Mulej ta' dawk id-drabi meta ma apprezzajniex biżżejjed il-kelma tiegħek, Mulej ħnina. Aħfrilna Mulej ta' dawk id-drabi meta aħna tkellimna aktar kif jgħidilna moħħna u rasna milli kif titlobna int, Kristu ħnina. Aħfrilna Mulej għax ma tajniex każ tal-bżonnijiet tal-oħrajn kif titlobna int permezz ta' ibnek il-Għażiż Ġesu, imma tajn iktar każ tal-bżonnijiet personali tagħna, Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ, inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħinna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek Mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu. Mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fissem ibnek il-Għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Alla jibgħat il-profeta Ġona biex imur ixandar l-indiema lill-belt pagana ta' Ninwe. Ninwe tilqa' l-messaġġ ta' Alla u bekk tiġbed fuqha il-ħniena tiegħu. Illum l-istess stedina hija magħmula lilna għax dejjem hemm il-ħtieġa li wieħed ibiddel ħajtu għat-tajjeb u għall-aħjar. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe, il-belt il-kbira, u x'għandrilha li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-Mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar. Trid 3 ijiem biex timxiha. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe ssir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu f'Alla, nedew sawma u libsu l-ixkejjer mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu, kif reġgħu lura minn triqithom il-ħażina. U Alla reġa' bdielu mid-den li qal li kien se jagħmlilhom u m'għamlux. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Triqatek Mulej għarrafni. Triqatek Mulej għarrafni. Triqatek Mulej għarrafni. Il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi ngħidu. Triqatek Mulej għarrafni. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem Mulej. Inti tajjeb Mulej. Ftakar fija skont it-tieba tiegħek ngħidu.
Triqatek mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu, ngħidu Triqatek mulej għarrafni. Iż-żmien qasir u malajr jgħaddi, il-mulej ma jdumx ma jerġa' jiġi. Dawn il-ħsibijiet għandhom iħeġġuna biex nitbedu mill-ħwejjeġ tad-dinja u nitrabtu bisħieħ mal-ħwejjeġ ta' Alla. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ewwel littra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qsar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku ma għandhomx. Dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku m'għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduwiex. Għax is-sura ta' din id-dinja qatt tgħaddi. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla biex iwieġeb għal bxara tajba imxandra minn Kristu. In-nisrani għandu l-ewwel nett ibiddel ħajtu u jġib ruħu skont is-sewwa fil-ħsieb u fl-emil. U t-tieni jemmen fi Kristu biex jilqa' il-kelma tiegħu u jingħaqad miegħu. Nilqgħu għalhekk din ix-xandira tal-Vanġelju bil-ferħ, billi nqumu bil-wieqfa u flimkien inkantaw l-Allelujja. Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet. Intmu u emnu fl-Evanġelju. Fil-bidu ta' din il-liturġija, fil-proċessjoni tal-bidu, id-diaknu qiegħed l-Evanġelarju l-ktieb tal-Vanġelu fuq l-altar f'post prominenti, propju sabiex dan jirrifletti l-importanza ċentralità tal-kelma ta' Alla. Issa huwa jimxi f'proċessjoni qasira oħra lejn l-ambone minn fejn se tixxandar din il-kelma. Ejjew nisimgħu b'attenzjoni ix-xandir tal-Vanġelu. Nibdew nisimgħu miċ-ċiklu il-Vanġelu skont San Mark, is-sejħa tal-ewwel Apostli. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li jirrestawri Ġwanni, Ġesu mar Galilija, ixanda l-Evanġelju tal-Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna tal-Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilija, lamaħ li l-xmun u l-ħuħ Indri qegħdin ikraw ixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa ftit ieħor, dan il-ġagbu ta' Zebedew u l-ħuħ Ġwanni fid-dgħajsa qegħdin isewwu xbiek u minnu fih sejħilhom. Huma telqu l-missierhom Zebedew fid-dgħajsa mal-lavranti u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Smajna hemmhekk ix-xandir tal-Vanġelu li hija x-xandira tal-aħbar it-tajba li Ġesu jagħmel fil-bidu tal-ministeru tiegħu. Der ixandar il-Vanġelu u jsejjaħ lil dawk kollha illi kienu qed jisimgħuh sabiex jindmu u jemmnu fil-bxara tajba. Hija sejħa li tkompli ssir lilna llum ukoll tant u tant snin wara għax il-Vanġelu kelma ħajja ta' Alla jibqa' ħaj u attwali f'kull żmien. U issa f'din il-qudiesa dalgħodu ejjew
nassistu għall-ewwel parti tar-rit tal-lettorat is-sejħa tal-kandidati. Id-diaknu jitla fuq l-ambone biex jagħmel is-sejħa. Li se jkunu istitwiti fil-Ministeru tal-Letturi. Samuel Aquilina mill-Parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria. Marlon Victor Bajada mill-Parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Girgor il-Kbir f'Takerċem. Wara dik is-sejħa u tweġiba ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ hawnjien, issa se nisimgħu l-omelija tal-isqof tagħna Anton Tewma. Dalgħodu nġbarna flimkien saċerdoti superjuri tas-seminarju, kappillani, saċerdoti oħra ħbieb ta' dawn iż-żgħażagħ, is-seminarju kollu s-seminaristi, il-familjari, ħbieb u n-nies ta' din il-parroċċa. Nġbarna flimkien biex nagħmlu ġest sempliċi imma li jfisser ħafna. Fil-mixja tagħhom lejn is-saċerdozju dawn iż-żgħażagħ Marlon u Samuel f'mument partikolari jirċievu il-kelma ta' Alla bħala don minn Alla permezz tal-Knisja. Għalhekk qegħdin hawn. Biex dawn jirċievu il-ktieb tal-Evanġelju, il-ktieb tal-kelma, l-aħbar it-tajba. Imma mhux sempliċement ġest minn barra, rejt, ċerimonja, le, imma għandu sinifikatu tifsira profonda ħafna. Meta jien fissem il-Knisja, fissem dawn is-saċerdoti, ser ngħaddi il-kelma tal-Alla li rċiviet il-Knisja sa minn 2000 sena ilu. Il-ktib tal-Vanġelu ngħaddih lil dawn iż-żewġ żgħażagħ lil Marlon u lil Samuel. Jien qiegħed nistedinhom l-ewwel qabel kollox biex jilqgħu din il-kelma bħala il-gwida tal-ħajja tagħhom. Bħala rigal minn Alla li jgħinhom jgħixu l-umanità tagħhom, il-ħajja tagħhom fil-milja tagħha, fl-aqwa tagħha. M'hemmx, ma jeżistix fid-dinja mod isbaħ u aħjar mill-kelma tal-Alla ta' kif wieħed għandu jgħix ħajtu. M'hemmx mod isbaħ u aħjar mill-Vanġelu. U dejn iridu nkunu konvinti kollha kemm aħna minna, imma nkunu konvinti mhux sempliċement għax qiegħed ngħidha jien, le. Imma x'kollha kemm aħna għandna l-esperjenza ta' meta smajna l-kelma u pruvajna ngħixuha, indunajna li dakinhar inħossuna tassew bnedmin. Nies ta' veru, bnedmin maturi, inħossuna nikbru meta aħna nisemgħu il-kelma u nippruvaw npoġġuha fil-prattika, nippruvaw ngħixuha. U allura l-ewwel sejħa illi dan il-ġest ser jagħmel illum lil Marlon, lil Samuel u lilna lkoll, mod speċjali llum fil-ħadd iddedikat lill-kelma tal-Alla, l-ewwel sejħa hi li din il-kelma ma nħalluhiex tintrema, ma nħalluhiex tinħela. Nhar il-ħadd li għadda ma nafx tiftakrux. Fl-ewwel qari kien hemm vers li lili jolqotni tassew. L-aħħar tmiem tal-ewwel qari. Jekk tiftakru kien hemm l-istorja ta' Samuel li kien fit-tempju sa minn meta kien għadu tifel żgħir u sema lil min isejjaħlu Samuel, Samuel. U dan kull darba kien imur ħdejn Eli, ħdejn dan is-saċerdot li kien jismu Eli. Issa diġà l-kelma Eli tfisser Alla tiegħi, L-I, Alla tiegħi. U dan Eli qallu mhux jinsejjaħtlek ibni, mhux jinsejjaħtlek. Imma għamma t-tielet darba Eli nduna għal dan Alla qiegħed isejjaħlu. U Samuel fuq il-parir ta' Eli meta sema s-sejħa Samuel qallu tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U dan il-qari sabiħ jispiċċa b'sentenza li tassew tolqotni. U minn dakinhar il-qudiem issemmew kemm sabiħa. U minn dakinhar il-qudiem Samuel ma ħalla l-ebda kelma ta' Alla taqa' fix-xejn tinħela. Għax sa dakinhar sa Samuel beli b'kollox u bit-tfal tiegħu Ħofni u Fineħas, il-poplu ludi ma kienx għadu jagħti każ ta' din il-kelma tal-Alla.
U jien nibża li kultant aħna għaddejjin minn sitwazzjoni simili għal ta' dakinhar. Il-kelma tal-Alla nħalluha taqa' tinħela. U allura waħda mill-ewwel sejħat illi tagħmel iċ-ċelebrazzjoni tal-lum hi proprju din li l-kelma tal-Alla ma nħallux taqa' fix-xejn bħalma jagħmlu dawn iż-żewġ dixxiepli, anzi l-erba' dixxiepli tal-Vanġelu tal-lum. Ġesu isejħilhom. U dawn mill-ewwel jgħidilna l-Vanġelu ħallew l-ewwel ix-xbieki imbagħad lil missierhom u lil qaddejja ta' missierhom ħallewhom fid-dajsa u marru warajh. Mela din l-ewwel sejħa li għandkom intom, Eżis, Marlon u Samuel, u li għandna aħna kollha kemm aħna, hija sejħa simili għal ta' kulħadd. Kollha kemm aħna msejħin biex nisimgħu l-kelma u ngħixuha. Il-Vanġelu tal-lum kif smajna anki fl-introduzzjoni isejħilna biex nikkonvertu. U jsejħilna wkoll biex nemnu, żewġ sejħat li jagħmel Ġesu. Ikkonvertu, indmu, din il-kelma indmu. Imma l-kelma tikkonverti, noqogħdu naqra attenti kif nifhmuha, għax tikkonverti ma jfissirx l-ewwel kont tidej imbagħad ma tibqax tidej, ma jfissirx hekk. Ma jfissirx l-ewwel ma konx tieħu paċenzja imbagħad tibda tieħu. Ma jfissirx hekk tikkonverti. Imma jfisser wies iktar minn hekk. Tikkonverti jfisser tbiddel l-idea li inti għandek ta' Alla tiegħek innifsek tal-oħrajn, kemm għandna idejat żbaljati pereżempju fuqna nfusna, kemm għandna idejat żbaljati fuq l-oħrajn, kemm għandna idejat żbaljati fuq Alla. Pereżempju kemm l-oħrajn ta' madwarna narawhom bħala kompetituri tagħna. Kemm inqisuhom l-oħrajn bħala aħjar minna jew għar minna. Huma kollha idejat żbaljati tal-oħrajn. Li ieħor hu bħali preċejs u hija m'għandi xejn iktar minnu, m'għandu xejn inqas minni. M'għandu xejn inqas minnu, m'għandu xejn iktar minni. Kemm trejt, kemm iridu niġġieldu imma ma' nfusna biex naslu għal din l-idea. Biex il-ġar, biex il-dik illi forsi inħossa superjuri għalija, biex li ieħor li nħossu inferjuri għalija nibda nqisu bħali. Kemm iridu niġġieldu? Iridu nbidlu l-mentalità. Dejn tfisser indmu, tbiddel il-mentalità. X'idi għandna ta' Alla? Alla li forsi attent għal kastigi, attent għall iżbalji tiegħi biex jikkastigani, jew Alla li għaddi kollox għalih. X'idi għandi ta' Alla? Kemm hu diffiċli, kemm hu kumbattiment li rridu nkomplu tul ħajjitna kollha biex narfu tassew, biex ikollna tassew idea awtentika vera ta' Alla. U aħna nfusna. L-istess aħna nfusna, kif inħarsu lejna nfusna. Inħares li għan nifsi kif inħares Alla, jew inkella għandi l-idea tiegħi. Iċ-ċentru tal-ħsieb tiegħi huwa jien jew Alla. U dejn mhux faċli biex inbidluha. Din hija l-indiema li jitlob Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, indmu. U hemmnu fil-Vanġelu. Biddel iċ-ċentru ta' ħajtek, tibqax inti iċ-ċentru ta' ħajtek, tibqax inti l-ħsieb prinċipali li kollox idur miegħu, l-għażliet tiegħek, imma poġġi l-Vanġelu. Din hija challenge kbira. Hija challenge wisq ikbar milli kont tidej ma tibqax tidej. Hija challenge wisq ikbar milli kont tirrabja ma tibqax tirrabja. Hija wisq ikbar, wisq iktar profonda. U għalhekk għandna bżonn nisimgħu l-kelma tal-Alla kontinwament fil-ħajja tagħna. Interessanti għax dawn l-erba' dixxiepli meta jisimgħu l-kelma u jitilqu, jgħidilna l-Vanġelu, ħallew kollox malajr u telqu wara Ġesu. Tnej minnhom ma ħallux xbieki. Ix-xibka x'inhi x-xibka? Xibka sinjal tar-rabtiet li għandna. Kollha kemm aħna mxebelkejn ġo ħafna xbieki fil-ħajja tagħna. Minu marbut mek, minu marbut ma' dik il-ħaġa. U l-ħaġa li jint marbuta magħha, jew il-persuna li jint marbuta magħha, l-oġġett li jint marbut miegħu jispiċċa jsir Alla tiegħek. Imma Alla tiegħek mhux li jeħilsek u li jilliberak, Alla li jiskjavizzak, li jagħmlek il-sejr. Nagħmlu mod jien marbut pereżempju mal-kont li għandi fil-bank, jagħmilni l-sejr dak il-kont. Jagħmilni l-sejr. Nibda naħdem, mhux naħdem, ngħix għalih għal dak il-kont li għandi fil-bank. Għamiltu Alla tiegħi u għamilni l-sejr. Dik hija x-xibka li jħallu iż-żewġ dixxiepli Pietru u Ndrija. Imbagħad iħallu lil missierhom jgħidilna l-Vanġelu u lil qaddejja ta' missierhom
Ġwanni u Ġagbu. U aħna wkoll msejħejn biex inħallu naqtaw kultant mit-tradizzjonijiet hekk tfisser tħalli lil missierek. Mit-tagħlim l-antik biex moħħok jibqa' dejjem miftuħ ħalli titgħallem il-ġdejd, ħalli din il-bidla din l-indiema li jitlob Ġesu permezz tal-Vanġelu tal-lum isseħħ fina, inkella tkun diffiċli. Kemm xi ħaġa sabiħa meta aħna bħal dawn iż-żewġ dixxiepli Ġagbu u Ġwanni ikollna qalbna miftuħa għal dak li nisimgħu fil-kelma, kemm timlina bil-ferħ il-kelma, kemm tagħtina qawwa u enerġija ġdida kull darba li nisimgħuha. U verament din il-kelma teħlisna anki mill-qaddejja. Għaliex? Interessanti l-Vanġelu tal-lum jgħidilna illi Ġagbu u Ġwanni ħallew lil missierhom u lil qaddejja għax huma stess issa jsiru qaddejja. Il-kelma talla tagħmilna qaddejja ta' xulxejn. Imbagħad il-ħaġa l-oħra li titlob minna l-okkażjoni tal-lum u nikkonkludi, imma din titloba iktar lilkom, titloba lilna kollha kemm aħna, imma b'mod speċjali lilkom Marlon u Samuel, hija x-xhieda. Dak li aħna il-qajna, id-don tal-kelma li aħna nilqgħu li nippruvaw ngħixu, intom imsejħin biex tixtu għalih mhux biss bil-ħajja tagħkom bħalma kulħadd. Kollha kemm aħna msejħin biex nixtu bħajjitna din il-kelma, imma anki bl-istess kelma, bl-istess predikazzjoni, anki bl-istess mod ta' kif tikkomunikaw fil-pastorali tagħkom, mal-gruppi li jkollkom, mat-tfal, maż-żgħażagħ, mal-adulti, mal-koppji, ma' kulħadd, intom imsejħin biex din il-kelma li jilqajtu li kuntenti bija, li ferħanin bija, li ssir parti minn ħajjitkom, imbagħad tadduha. U tadduha mhux bħala xogħol, mhux bħala impenn, mhux bħala impjieg, fissa rid nipprepara l-omerija, sandi laqa rid nipprepara mhux hekk, imma bi pjaċir b'gost għaliex għax il-kelma talla li inti tgħix li aħna ngħixu u li tagħtina l-ħajja u l-enerġija u l-entużjażmu tal-ħajja ma nistgħux inżommu għalina, irridu ngħadduha bil-forsi l ħaddieħor. Il-gost li tagħtina l-kelma talla u tagħtina gost tassew meta nisimgħu nippruvaw nħalluha trabbi l-eruq u ssir ħajja f'ħajjitna, dik il-kelma li tagħtina gost lilna ma nistgħux inżommu għalina. Irridu ngħidu għal ħaddieħor. Interessanti. Ippruvaw riflettu ftit. Meta ikollna aħbar sabiħa, meta nisimgħu xi ħaġa sabiħa, ma jiġrix bħal meta jkollna aħbar ħażina negattiva. Meta jkollna aħbar negattiva, iktar ma ngħiduha x'jiġrilna, iktar imbagħtu. Okej, tixxerja taqsama u forsi tistrieħ ftit, imma terġa' tġeddidha kull darba. Allura xiġri, allura ngħidha biss il-ftit nies aħbar ħażina, aħbar negattiva. Għax kull darba li ngħidha jien inżid fit-tbatija tiegħi. Anki jekk nistrieħ meta nixxerja, aħbar sabiħa le. Aħbar sabiħa il-ferħ tagħha jikber aktar ma jien inxandara, aktar ma jien ngħidha, aktar ma jkunu jafu bija. Aħbar sabiħa tikber daqskemm ikunu jafu bija l-oħrajn. U dan hu l-Vanġelu, aħbar tajba. Din hi l-aħbar tajba li Ġesu waslilna li aħna qegħdin nilqgħu u li intom msejħin biex ixxandru. Mhux illum biss, imma tul ħajjitkom kollha. Dik kienet l-omelija ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Teuma dal-għodu hawnhekk fil-Knisja Parrokjali ta' San Pawl Nawfragu fil-Munxar. Qudiesa bil-liturġija tat-tielet ħadd ta' żmien ta' matul is-sena illi fil-Knisja Kattolika huwa wkoll il-ħadd tal-kelma ta' Alla fuq xewqa tal-Papa Franġisku biex tassew bħala komunitajiet nożżu iktar din il-kelma. Issa se nassistu għar-rit tal-għoti tal-lettorat, dan il-ministeru importanti fil-Knisja li l-isqof ukoll għadu kemm tkellem fuq fl-omelija, ministeru li għandna l-kol kemm aħna, imma b'mod partikolari dawn li se jingħataw dawn il-ministeru. Ibnu għamu l-bniedem għarrafna l-misteru tas-salvazzjoni u bl-istess ibnu ried li dan il-misteru iseħħ u l-bnedmin isalvaw. Ġesu għarrafna kollox dwar dan il-misteru u ħalla fidejn il-Knisja tiegħu id-dmir li jixxandar l-aħbar it-tajba lil bnedmin kollha. Lilkom issa aħna senatu l-uffiċċju tal-letturi, jiġifieri se ssiru ministri li twasslu l-kelma talla lil bnedmin u bekk tkunu ta' għajnuna l-Knisja
fil-qadi ta' dmir tagħha li semmejna. Intom għalhekk se jkollkom uffiċċju speċjali fil-poplu ta' Alla. Se titqedu għas-servizz tal-fidi, dik il-fidi li tiġi mis-smieħ tal-kelma ta' Alla. Intom tibdew ixxandru l-kelma ta' Alla fil-ġemma liturġika, talmu l-fidi liż-żgħar, lill-kbar, tejjuhom sewwa biex jersqu kif jixraq għas-sagramenti u twasslu l-bxara tas-salvazzjoni lil dawk li għadhom ma semgħux bija. Hekk b'din l-għajnuna tagħkom, il-bnedmin iseħħilhom jarfu lil Alla l-Missier u lill-Ibnu Ġesu Kristu li huwa bagħat u jiksbu l-ħajja ta' dejjem. Intom ixxandru l-kelma t'Alla, fitxu li ġibu ruħkom bħala dixxipli tajba tal-Ispirtu Santu, billi intom infuskom tilqgħu bil-qalb l-istess kelma t'Alla u taħsbu fuqha bħerqa kbira, ħalli minn jum għal ieħor tkabru fikom dejjem iżjed il-frott ħelu u ħaj tagħha. Qisu li bil-ħajja tagħkom turu quddiem kulħadd lil Ġesu Kristu, is-Salvatur tagħna. Ħuti Eżies, fiċ-ċokontana nitolbu lil Alla l-Missier biex ibierek lil dawn il-qaddejja tiegħu magħżula għall-Ministeru tal-Letturi u jagħtihom kull għajnuna biex jaqdu bil-ħeġġa l-uffiċċju għafdat lilhom, ixandru lil Ġesu Kristu u jagħtu glorja lil Missierna li hu fis-smewiet. Fiskiet il-kol kemm aħna nagħmlu talba għal dawn ħutna. U Alla għajn ta' kull dawl u tieba, intbat fid-dinja lil ibnek il-waħdieni li hu l-kelma tal-ħajja biex jarraf lil bnedmin il-misteru ta' mħabbtek. Birek lil dawn l-aħwa tagħna magħżula għall-Ministeru tal-Letturi u għatihom il-grazzja li jaħsbu dejjem fuq il-kelma tiegħek ħalli jimtlew bil-qawwa tagħha u jseħħilhom ixandruha bil-fedeltà lil ħuthom il-bnedmin l-oħra bi Kristu Sidna. Amen. U issa ħassir il-konsenja lil kull wieħed minn dawn iż-żewġ letturi ġodda tal-ktieb tal-Vanġelu sabiex niftakru dejjem fil-ħidma u l-ministeru tagħhom illi din il-kelma jgħixuha huma u jwasluha lill-oħrajn. Qabel xejn bil-ħajja tagħhom u mbagħad ukoll bix-xandir tal-kelma u bil-predikazzjoni. Hu l-ktieb tal-Iskrittura mqazza u bil-fedeltà kollha wassal il-kelma t'Alla lil bnedmin biex hija dejjem tikber fi qlubkom u tagħti l-frott bil-kottra. Amen. Marlon, hu l-ktieb tal-Iskrittura mqazza u bil-fedeltà kollha wassal il-kelma t'Alla lil bnedmin biex hija dejjem tikber fi qlubkom u tagħti l-frott bil-kottra. Amen. Jew nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħarġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għamil li mwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-sartna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġa flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'fom il-profet fi Knisja waħda, qaddisa, Kattolika Apostolika,
nistaqal ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnobiet, nistenna l-qawma mill-imwiet, il-ħajja ta' smilliċen. Amen. Ħut Jeżis, il-kelma Talla imu sbieħa l-riġlejna fil-mixi tagħna lejn Kristu. Imdawlin minn din il-kelma li smajna, nitolbu biex ngħixu tassew bħala wlied id-dawl billi-intennu tkun il-kelma tiegħek musbieħa l-riġlejna. Tkun il-kelma tiegħek musbieħa l-riġlejna. Biex dawk li xandru l-kelma tiegħek lil ħutom jagħtu messaġġ ta' tama u ħelsien fi Kristu li jneħħi dnub tagħna. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbieħ għall-riġlejna. Biex il-bnedmin jaslu għall-arfin tal-verità u jiddawlu bil-ħidma tal-evanġelizzazzjoni. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbieħ għall-riġlejna. Biex min jinsab imbeżza minħabba dnub tiegħu jagħmel kuraġġ u jersaq lejn Kristu li jdawlu u jsalvah fil-kelma u s-sagramenti. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbieħ għall-riġlejna. Biex naħdmu ħalli ngħixu fl-imħabba ta' xulxin u nevitaw il-firdiet li jnislu mibeda l-aktar fil-familji tagħna. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbieħ għall-riġlejna. Xerret nitolbuk mulej kotra ta' grazzi fuq ħutna Samuel u Marlon biex il-kelma li jaqraw jgħozzuha f'qalbhom, jgħixuha u jxandruha b'sinċerità u qima. Nitolbu. Tkun il-kelma tiegħek musbieħ għall-riġlejna. Bil-maqlub ta' kif kienu jaħsbuha l-Lot, wieħed mir-rabbini l-iktar importanti tal-Lot kien jgħid jien ma nistax niżżewweġ għax il-kelma Talla tiħodli kull tip ta' enerġija ta' mħabba. U permezz ta' din il-kelma jien nista' nħobb lill-oħrajn. Hekk jalla llum fil-ħadd tal-kelma, is-solitudni tagħna, is-saċerdoti, is-solitudni tagħkom, il-preokkupazzjonijiet li jiġu mill-Ministeru, it-tentazzjonijiet li niltaqgħu magħhom, id-diffikultajiet kollha li fil-ħajja pastorali tagħna nistgħu naffaċċjaw. Jalla ikollna din il-blata soda, din l-ankra soda, il-kelma ta' Alla li hija l-istess Ġesu, l-istess verb ta' Alla. Jalla nfittxu hemmhekk u hemmhekk biss l-enerġija tagħna. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla, int waqqaft il-Knisja fuq il-fidi tal-Apostli, għamel li l-komunitajiet tagħna jiddawlu mill-kelma tiegħek u jgħixu maqudejn fl-imħabba ħalli jsiru sinjal ta' salvazzjoni u tama għal dawk il-bnedmin li jixtiequ jaraw il-veru dawl tal-ħajja bi Kristu Sidna. Amen. Alla qiegħed isejħilna biex nibdlu ħajjitna għall-aħjar. Inresqu l-offerti tagħna lejn l-artal biex waqt li dawn jinbidlu għalina fil-ġisem u fid-dem ta' Kristu, aħna wkoll permezz tagħhom ninbidlu fi bnedmin aktar spiritwali. Inkantaw flimkien. Dan huwa l-moment tal-offertorju u fil-fatt huma l-ġenituri tal-istess letturi ġodda ta' Samuel u ta' Marlon illi se jtellu f'isem il-poplu ta' Alla kollu l-offerti fuq l-altar. Ġenituri tiegħu, ġenituri tagħhom illi rabbewhom u għalmuhom il-kelma ta' Alla, kienu l-ewwel katekisti tagħhom. U fil-fatt il-Papa Franġisku kien wera wkoll ix-xewqa illi f'dan il-jum tal-ħadd tal-kelma ta' Alla mhux biss jingħata il-Ministeru istitwit tal-letturi imma wkoll biex anki jiġi rikonoxxut iktar il-Ministeru istitwit ta' katekisti fil-knejjes lokali. Xi ħaġa li forsi fid-djoċesi tagħna għadha trid tiżviluppa għalkemm katekisti huma preżenti fiċ-ċentri ta' dottrina u jwettqu ministeru daqshekk importanti, imma l-Knisja titkompli tifhem l-importanza ta' dan il-Ministeru bħala Ministeru istitwit fil-Knisja, b'mod illi jingħata wkoll permezz ta' ċelebrazzjoni liturġika bħalma isir fil-każ ta' dan il-Ministeru tal-Lettorat.
Hawn jien mulej iddeċidejt hija deċiżjoni kontinwa dik tan-Nisrani illi jilqa' s-sejħa u jimxi wara l-mulej Ġesu, jilqa' s-sejħa tal-kelma tiegħu dik l-ewwel sejħa li saret l-apostli tkompli ssir illum ukoll lill-Knisja f'kull żmien. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad-qaddis bis-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għalina li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija u qassamt il-jiem u żminijiet, sawwart il-bniedem skont xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla jeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Hosanna fil-għoli tas-sema, Hosanna, Hosanna, Hosanna fil-għoli tas-sema. Fi semin Hosanna, Hosanna, Hosanna fil-għoli tas-sema, Hosanna, Hosanna, Hosanna fil-għoli tas-sema. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj l-ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu, imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba kull darba għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp ir-raġel tagħha, mal-Apostli San Pawlu l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinata. Ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-art, ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħirsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, il-kelma ta' Alla magħmula bniedem. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqli xi tidħol taħt is-saqaf tiegħi, istejt bis-kelma u ruħi tkun infejqa. Dan huwa l-mument għażiż ta' tqarbin, il-mument li fih dik il-kelma li aħna smajna tixxandar, dik il-kelma li issa Samuel u Marlon se jibdew ixandru anki fil-liturġija billi ixandru l-ewwel u t-tieni qari meħuda mit-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid. Dik il-kelma issa tinqasam u titqassam lilna wkoll permezz tal-ġisem u d-dem ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk il-Qudiesa hija misteru kbir tal-preżenza ta' Alla. Il-Mulej Ġesu jsir preżenti fil-qalb tal-komunità Nisranija l-ewwel permezz tal-kelma tiegħu u mbagħad permezz tal-Ewkaristija. Kif jgħidilna l-Konċilju Vatikan it-Tieni, dan huma żewġ preżenzi ħajjin ta' Ġesu fil-Qudiesa fil-liturġija imqazza. Daqs kemm hu preżenti f'waħda
u preżenti fl-oħra. Ejjew f'dan il-moment nitolbu speċjalment intom is-semmija u t-telespettaturi li qegħdin isseguna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali, naf li diversi huma maqogħdin magħna permezz tat-televiżjoni u oħrajn ukoll permezz tar-radijiet u fuq l-internet. Dawk fostkom illi ma nistgħux nirċievu lil Ġesu Ewkaristija sagramentalment nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Inkomplu nitolbu f'dan il-moment għażiż ta' wara tqarbin il-mulej Ġesu sabiex iqawwi il-qlub tagħna bil-kelma tiegħu f'dinja li hija tant maħbuta bl-imwieġ tal-ħajja, tant kriżijiet kif anki nistgħu naraw madwarna il-gwerra, nuqqas ta' paċi, id-diffikultajiet fil-familji u anki problemi fil-Knisja stess, kultant firdiet qasmiet qegħdin bħalissa wkoll namlu l-ottava ta' talb għall-għaqda bejn il-knejjes insara. Nitolbu biex din il-kelma ta' Alla kif qal l-isqof anki fl-aħħar talba tiegħu tkun iċ-ċentru tal-qalb tal-Knisja sabiex bekk il-mira tagħna tkun ċara, il-mira tagħna ma tintilifx fuq affarijiet oħrajn sekondarji imma jkun il-mulej Ġesu u l-bxara tajba tiegħu illi tixxandar mill-Knisja kull nhar ta' ħadd fil-qudiesa f'jum il-mulej dik illi tmexxina fit-toroq tal-ħajja tagħna. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna imqanqlin mill-kelma tiegħek bi Kristu Sidna. F'dan il-jum kbir ta' ferħalina aħna nixtiequ nagħmlu għatt ta' gratitudni lejn il-ħidma għal post ta' formazzjoni tas seminaristi tagħna fis-seminarju u flimkien mal-offerti li diġà offrejna mis-siġra tal-miliet, l-offerti tal-ikel, nixtiequ llum ukoll noffru lilek Għażiż Rettur din il-borża ta' studju bajnuna lis-seminarju tagħna il-qalb ta' Djoċesi. Grazzi lilek Eċċellenza, nirringrazzjawk għall-imħabba tiegħek, id-dedikazzjoni tiegħek u dak kollu li inti tagħmel magħna. U dak kien Don Anton Refalo, il-kappellan ta' din il-parroċċa li ppreżenta lir-rettur Don Joseph Bajada, rettur tas-seminarju dik il-borża ta' studju. Grazzi lilek kappellan u grazzi lilkom ilkoll tal-kontribuzzjoni u tal-għajnuna u l-imħabba tagħkom. Il-mulej magħkom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħaj.
Magnificat anima mea ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-anja u l-innu illi bih temmejna l-liturġija ta' dalodu fejn l-isqof Anton Tewma l-isqof ta' Għawdex ta' il-Ministeru tal-Elettorat il-żewġ seminaristi li qegħdin fil-mixja tal-formazzjoni tagħhom lejn is-saċerdozju. Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George fil-Belt Victoria u Marlon Victor Bajada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'ta' Kerċem. Minn hawn il-qudiem dawn iż-żewġ seminaristi jistgħu b'mod uffiċjali issa ixandru il-kelma ta' Alla fil-qudiesa imma wkoll ikunu ministri ta' predikazzjoni u xandir ta' din il-kelma anki barra mill-kontest liturġiku permezz tal-katekezi. Il-komunità tas-seminarju ta' Għawdex magħmula minn 10 seminaristi, 2 minnhom fis-sena propadeutika dik illi tħejji għal mixja mbagħad propja ta' formazzjoni. Ejjew illum nieħdu l-impenn ukoll illi nitolbu għal dawn ħutna u nitolbu għal aktar vokazzjonijiet. Inkomplu nitolbu wkoll taħt il-ħarsa ta' San Pawl l-Apostlu tal-Ġnus dak illi kien tassew evangelizzatur l-ewwel wieħed fil-ħajja tal-Knisja għall-għaqda bejn il-knejjes insara f'din l-ottava illi tibqa' sejra sal-festa tal-konverżjoni tiegħu fil-25 ta' Jannar. Minnaħa tagħna aħna ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom illi segwejtu kontu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-lettorat f'dan il-ħadd tal-kelma ta' Alla. Infakrukom illi llejla fis-6:30 ta' filgħaxija tistgħu tingħaqdu magħna mis-santwarju ta' Pinu għal lezzjo divina ta' dan it-tielet ħadd ta' matul is-sena. Sakemm niltaqgħu dak il-ħin nixtiequlkom il-ħadd it-tajjeb.